Wara xhur ta' silenzju min-naħa tal-Partit Nazzjonalista dwar l-iskandlu taż-xiri taż-żejt, Simon Busuttil għamel talba formali lill-gvern biex jitlaq għall-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Dan jikkuntrasta bil-kbir ma' l-aġir li kellu Busuttil sa' issa hekk kif il-Partit Nazzjonalista ilu xhur sħaħ jipprova jnessi dan l-iskandlu. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li huwa sorpriż li l-kap tal-Oppożizzjoni jagħmel din it-talba lill-gvern meta huwa seta' jagħmel dan il-Kumitat sempliċiment permezz taċ-ċermen tal-istess Kumitat li huwa membru tal-Oppożizzjoni. Ninsab sorpriż illi l-kap tal-Oppożizzjoni su tefaħħa fuq il-gvern li għandu jilaqgħu dan il-Kumitat meta l-standing orders jgħidu li kull ma kellu jagħmel jitlob lid-deputat tiegħu li huwa chairman tal-Public Accounts Committee biex ilaqgħa dan il-kumitat u dan jaqbad u jiġi imlaqgħa din hija waħda mill-metodi ta' kif jitlaqgħa l-Public Accounts Committee. Il-Prim Ministru saħaq li huwa favur li l-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jiltaqa' matul il-bdajjel tas-sajf biex jiddiskuti dan il-każ, kif ukoll jekk tinħass il-tieġa jaqbel li għandu jsir dibattitu parlamentari fil-ħin opportun meta terġa' titlaqgħa l-Kamra. Al kontrarju ta' dak li qalet l-Oppożizzjoni li l-gvern qiegħed jilgħab gallarija minn flok jaġixxi, il-Prim Ministru Muscat qiegħed jippreżenta d-diskussjoni tal-Parlament proċess innovattivi sabiex ikun hemm mekkaniżmu aktar effiċjenti u trasparenti f'dawn it-tip ta' investigazzjonijiet. Nixtiequ niddiskutu r-rwol ta' ex-ministri u ta' persun li għandhom jittellgħu jixhdu quddiem dan il-kumitat. Hemm ukoll xi ħaġa li qegħdin nipproponu fl-standing orders u nixtiequ niddiskutuha dwar is-sem ta' persuni miż-żewġ naħat tal-Kamra li jista' jkollhom interess dirett. Il-gvern qiegħed jissuġġerixxi li l-ewwel preparamenti għat-tlaqqih tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi jsiru fil-Kumitat tax-xogħol tal-Kamra li se jitlaqgħa nhar il-ġimgħa li ġej.